Magna ġdida li nxtrata d-Dipartiment tal-Ġinekoloġija fl-Isptar Mater Dei bħal dan iż-żmien sena naqset sew il-lista ta' stennija testijiet li jsiru fuq il-pressa tal-bużieqa tal-awrina tan-nisa. Fil-fatt, minn kemila li bdiet tintuża din il-magna minn Mejju tas-sena l-oħra saru aktar minn 140 test. Din il-magna tintuża fost nisa li jibatu mill-hekk imsejħa inkontinenza tal-awrina, ħafna drabi minħabba piżejjed jew wara tqala. Il-konsulenta fid-Dipartiment, Dr. Joanna Gigo, spjegat ma' One News kif din il-magna tal-Urodynamics tippermetti li t-tobba jaraw kif tkun qed taħdem il-bużieqa tal-awrina tan-nisa. Il-Urodynamics issir biex nevalwaw kif tkun taħdem il-bużieqa tal-pipi f'dawn in-nisa biex narfu li ma tip ta' inkontinenza jkunu jibatu minna, xem diversi tipi ta' inkontinenza u biex nkunu nafu aħjar kif nindirizzaw il-problema li għandhom u naħdmu biex naslu għal treatment. Hija żiedet tajt kif b'differenza l-magna li kienet tintuża sa sena ilu, din il-magna l-ġdida qed tgħin sew lil professjonisti tas-saħħa fid-dijanjosi tal-pazjenti. Hemm l-avanzi tat-teknoloġija anke l-fatt li l-catheters huma air channels allura ma għandek inqas skumdita għal patient waqt li jsir it-test. U ovvjament anke l-inna it-tina riżultati li huma ħafna iktar ċari u nistgħu nevalwaw ċertu aspetti li l-avanzi tat-teknoloġija qabel ma stajniex nagħmluhom. Dr. Gigo appellat biex min iħoss xi sintomi jersaq il-qudiem u jagħmel appuntament biex isirlu t-test ħalli jkun jista' jieħu l-kura u jevita l-iskumdità. Ħafna nisa però ma jiġux u ma jkellmux lit-tobba rigward din il-problema x'jistħu. L-appell tiegħi huwa li l-ewwel nett jisibu il-kuraġġ li jitkellmu dwar din il-problema u jfittxu l-għajnuna x'għajnuna teżisti, trattamenti għandna u ovvjament inkunu nistgħu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tagħhom.